Trattamenti ġodda u servizzi iktar professjonali għandhom jissarfu f'kura aħjar għal pazjenti morda bil-kanċer. U għadan li se jkun qed joffri ċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serentni Mamo li kif kien mistenni laqa l-ewwel pazjenti matul il-jum ta' Tnejn. Biċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serentni Mamo pajjiżna se jkun fost l-aqwa fl-Ewropa fil-kura li se tingħata lil pazjenti bil-kanċer. Iċ-ċentru se joffri trattamenti tal-ogħla kwalità b'magni ġodda ta' radjoterapija li jgħinu biex it-trattament bir-raġġi jingħata b'aktar preċiżjoni mingħajr ma jintlaqtu organi oħra. Fil-fatt dawn il-magni saħansitra jgħinu biex it-trattament fuq il-pazjent idum anqas. Iċ-Chairperson klinikali Stefan Laspina irrimarka kif b'dan il-mod is-servizz tas-saħħa se jkun laħaq livell għoli. Tip ta' livell żgur se jola. Meta anke taħseb fil-magni li għandna, kif qal tajjeb il-Parliamentary Secretary, daw it-tip ta' magni ġew l-Ewropa kull m'hemm żewġ ċentri u tliet ċentri oħra li għandhom. Hemmhekk tista' tara x'tip ta' livell se jkollna, se nolluh jiġifieri. Biex jingħata l-aħjar servizz kien hemm bżonn taħriġ għal ħaddiema kif ukoll żieda fi professjonisti li se jagħtu s-servizzi tagħhom fiċ-ċentru. It-taħriġ sar sabiex il-ħaddiema jkunu familjari mat-trattament ġdid li se jingħata. Dan taħt ir-responsabilità ta' Mej Karwana, l-uffiċjal responsabbli mill-operat. Rekrutajna numru ta' staff ġdid, ġifieri s'issa għandna madwar 47 persuna ġodda apparti dawk li kienu jaħdmu minn qabel ġewwa l-Isptar Boffa. U aħna ovvjament dejjem konna din nofru taħriġ lil dawn in-nies kif ukoll lin-nies bħala speċi ta' refresher course. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fearn żar iċ-ċentru fl-ewwel jum ta' ħidma. Fearn saħaq li ċ-Ċentru tal-Onkoloġija fataħ it-triq għal proġetti oħra fil-ġejjieni, fosthom li jingħata servizz ta' riabilitazzjoni għal pazjenti li jkunu qed jifiqu mill-kanċer. Semma wkoll kif il-Gvern se jsaħħaħ is-servizzi ta' prevenzjoni u mis-sena li ġejja se jiżdied l-iskrining tal-kanċer tal-utru tan-nisa.